Programm ieħor mill-Għalqa tad-dar fejn illum ħanitkellmu fuq il-qamħirrun. Lin, jien għadni niftakar li kienu jgħidu li le dak ma rridx niklu għax dak ikel tat-tiġiġ. Imma issa sar popolarissimu li kell tat-tiġiġ. Iva, jittikel ħafna dak li nsejħulu popcorn. Jew corn on the cob. Komuni u faċli biex tkabru u sustanzjuż. Dan biex tkabru. Ħantelfek sekond, imma hawnhekk jgħid fresh interessanti ħafna għandha storja din. Storja dana milli kelli nettu żommi. U allura meta ħallitna li kien hemm speċi ħadni bejnietna. Iva min jaf kemm ħawdet bajt fih u min jaf x'għamlet. Da, u nużah għandha l-affarijiet. Għandu użu wkoll. Mela, dan qed tieħdu mill-qamb illi jkollok inti stess u meta għandna niżrawha. Għant jinżera fil-rebbja, tista' tibda minn Marzu għandek sa Mejju, għax anka sħana jħobba wkoll. Jew inkella fil-ħarifa, Awwissu u Settembru, speċi jkollok wiċċ ieħor da żminijiet. Issa dan biex tiżiraw, ma tix tagħmlu l-bot minn xulxin, tagħmlu qisu 6 pulzieri l-bot minn waħda mill-oħra. Waħda, sinna. Ejwa, ħjar waħda. Għalkemm dana fil-kobba riferxuh ta' jew anke bej fil-lira oħra ma tix tagħmilu mvedin. Minimum ta' jew maksimu ta' 30 centimetru. Għax dan qed ngħid titkellem hekk, għax dan jiddakkar minnu nnifsu. Allura bekk tittamlu viċin xulxin, dan meta jibda jikber jifforma il-bezzun tal-frotta, tal-qamru. Jew iż-żerrja. U fuq tal-ġummina li servi tad-dakkra għall-istess żerrija. U tiddakkar bir-rieħ. Allura jekk ikun il-bot jaf id-dakkra ma taqax fuq ix-xar tal-bezzun, jisu xar joħroġ ħanejtek. Allura importanti li jkun viċin. Ser u jiddakkar bih innifsu bir-rieħ stess. Jew jaqa' bir-rieħ kun ir-rieħ ifarfru dak il-pollen tiegħu u jdakkar joħroġ qisu xar mill-bezzun. U kull waħda tirrepreżenta żerrija ta' dik. U bekk irid jiddakkar. U kemm il-korn tagħmel kull pjanta li tikber? 2 ta'. Jaf joħroġ tlieta ma jkunux tajbi. 2 żewġ tibtiten. Issa dan irid l-ilma u jdum biex jilħaq. Għandek 4 xhur fuqhom. U tissaq irregolari. Ser huwa xi ħaġa ta' bil-mod? Ejwa, tibda ikollek il-paċenzja. U tikber ħafna. Issa peress li qed nagħmlu aħna dal-programm mill-qaf tad-dar. Hija fid-dar. Xajdulu, mhux se tagħmlu ġappot dan ta'. Tippruvax tagħmlu. Għax hu jola dan, għandek punt kruċjali rrid insemmuh, dan għandek ma ġiex metri. Jola. Allora jikber sabiħ ikun f'għandek ġardina. Ġo ġardina sabiħ. Mhux loġika tagħmlu ġappot. Hemm xi ħaġa li attakkah? Iva ta', speċjalment l-istess frotta għaw dudu partikolari illi jħobbu. Sintendi, dan oġġett ħelu u jfittxuh. Missaħna għad nitkellmu fuq skala żgħira tad-dar, qed issemmi forsi nofs tużana pjanti. Mhux se nirrakkomanda kura li titbex jew hekk ta'. Għalhekk hemm jista' jkun nużaw sistemi organiċi. U timmonita tosservah regolari kuljum, tara xi ħaġa xi set jew hekk. Neħħi bidejk. Grazzi tal-informazzjoni lin. Jien Lino nirringrazzjawkom illum tal-limna kif nistgħu nkabru l-qamħirrun. Ċertament saret popolarissima illum il-ġurnata mal-Maltin. Nistidunkom biex terġgħu tkunu magħna l-programm ieħor mill-Għalqa tad-dar.